Issa d-dewt li ġimgħat mindu Infrastructure Malta permezz ta' post fuq Facebook kienu ħabru li parti minn triq għajdu fiha mir-roundabout ta' Xemxija sa triq San Martin se tkun lesta u miftuħa traffiku wara xhur ta' xogħol fuqha. Iżda minkejja din il-weda ġimgħat wara din it-triq għadha mhix konkluża u mimlija inġenji. Triq li bħal ħafna oħrajn madwar pajjiżna mhux biss kien hemm dewmien fuqhom ta' ġimgħat u xhur sħaħ, iżda saħansitra saret għal darba tnejn tlieta. Xogħol li ilu għaddej fuqha għal xejn inqas minn 3 snin u m'hemm xiel li dan ix-xogħol wasal biex jiġi fit-tmiemu. Fil-fatt partijiet mit-triq jidhru li kienu lesti bit-tarmak iżda reġgħu nqalgħu kompletament b'Infrastructure Malta tgħid li qed isiru konnessjonijiet tal-mains tal-ilma u xogħol ta' asfalt. It-triq li ġabet magħha ħafna kritika mir-residenti u persuni li jużaw din ir-rotta regolarment hekk kif għal xhur sħaħ qed ikollhom jużaw toroq alternattivi. Riżultat ta' dewmien enormi u saħansitra żieda fit-traffiku. L-ewwel wiegħda li saret kienet li din it-triq suppost kellha titlesta sa qabel il-miliet tas-sena l-oħra propju sa 23 ta' Diċembru. Bit-tieni wiegħda tkun id-data ta' 23 ta' Marzu saga li tidher li ma trid tispiċċaqat. Din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista wissa kemm qed joħloq inkonvenjent dan in-nuqqas kbir ta' pjanar proġetti li mhux biss qed iżidu traffiku imma jfissru wkoll spiża ta' flejjes kbar.